Madwar 400 immigrant huma maħsuba mejta wara li d-dgħajsa li kienu fuqha inqalbet ftit il-barra mill-kosta Libjana. Id-dgħajsa kienet tiġġor mal-550 immigrant. Nhar it-Tnejn il-forzi Taljani salvaw 144 immigrant u dawk salvati stqarrew illi magħhom fid-dgħajsa kien hemm mal-400 oħra. It-tfittxija għal dawn l-immigranti għadha għaddejja mill-forzi Taljani. Dan fl-istess ħin li komplet il-mewġa ta' immigranti li qegħdin jidħlu l-Italja bil-Ministeru tal-Intern Taljan taħt pressjoni anke għaliex ħafna minnhom huma tfal. Intant, ftit qabel ma seħħet din l-aħħar traġedja fil-Baħar Mediterran, il-Kummissarju Ewropew għall-Immigrazzjoni Dimitris Avramopoulos saħaq li l-Unjoni Ewropea m'għandix taġixxi biss f'każi ta' emerġenza. Żied jgħid li l-Unjoni Ewropea għandha tkun protagonista fiż-żoni li qegħdin joffru din l-isfida lill-kontinent Ewropew. Irrimarka li l-Aġenda Ewropea fuq l-immigrazzjoni ser tkun implementata f'Mejju u hija maħsuba sabiex titratta b'mod holistiku l-isfida tal-immigrazzjoni. L-aġenda ma tinkludix biss l-involviment tal-pajjiżi membri iżda wkoll pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea. Fil-fatt irrimarka kif fi żmien li ġej ser ikun qed iżur il-Marokk, l-Eġittu u t-Tunezija. B'reazzjoni għal dak illi seħħ l-Aġenzija r-Refuġjati tan-Nazzjonijiet Magħquda saħqet illi mhux qed isir biżżejjed sabiex ikunu salvati ħajjiet l-immigranti fil-periklu.